Din hija l-għalqa tal-familja Borġ u fija nsibu serra mhux tas-soltu. Malcolm Borġ dawwarna mas-serra li malli tidħol fija għajnejk mal-ewwel imorru fuq 3 kanali puliti li jimmassimizzaw l-ispazju bi ħxejjex differenti. Wara hemm sistema ta' hydroponics jgħidula fejn hemm numru ta' kanali li fihom hemm jikbru ħxejjex differenti. L-iktar dominanti huma l-ħass u l-ħabaq bħalissa. Hawnhekk l-ilma li fih kollu maħlul in-nutrienti jgħaddi minn dawn il-kanali, nerġgħu nilqawh u mbagħad jerġa' jgħaddi mis-sistema. Tal-mod li ma jkun hemm l-ebda ħela ta' ilma, ma jkun hemm l-ebda ħela ta' nutrienti, huma affarijiet li huma komuni li ssibhom ma' taż-żeba. Tajjeb, jiġifieri kanali tal-elettriku, hemm pajpijiet li jintużaw f'air conditions. Kompla jgħid kif kien missieru Ġiljan li ħareġ b'din l-idea innovattiva. Darba fost oħrajn ftit snin ilu missieru ħolom b'sistem bħal din, prova fuq skala żgħira. Mbagħad meta rali ħadmet espandija u issa għandna serra sħiħa. Xi vantaġġi huma ovvji, inqas ħela ta' ilma, inqas użu minn fertilizzanti u aktar spazju biex tkabbar il-ħxejjex. Pjanta għandha shelf life itwal għax inti qed tbieħha bil-pot b'kollox u allura qed isservi iktar għall-konsumatur u allura tista' wkoll tuża dak għal vantaġġ. Iżda xi sfidi qed tħabbat wiċċa magħha l-familja Borġ. Il-temperatura hawnhekk tankemm tkun għolja li l-ilma ġol kanali jiġi jali. Provajna numru ta' sistemi, waħda mill-iktar sistemi li ħadmet u li qed nużaw bħalissa hija in-nett li bħalissa tinsab imkebba fuq in-naħa fuq tas-serra li fis-sajf tinfetaħ biex tbaxxi wkoll it-temperatura tal-arja. Mistoqsi dwar il-problema ta' insetti li jagħmlu ħsara lil ħxejjex, Malcolm qal li ftit li xejn jużaw pestiċidi u jużaw għodot sempliċi bħal dawn l-stickers is-sofor li minn barra li jnaqsu l-insetti li jeħlu magħhom u jmutu li l-bdiewa tagħtihom stampa ta' kemm hemm insetti fis-serra. F'serra oħra simili tal-familja Borġ stajna nosservaw it-tkabbir tal-brunġiel, il-frawli, ħass u tursin fost oħrajn. Esprima ruħu sodisfatt bir-riżultati u t-tama li flimkien ma' missieru ikomplu jesperimentaw, jitalmu u jitimgħu lil poplu bi kelbnin u sustanzjuż.